Il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli u l-Ministru għall-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri flimkien ma' tmexxija tal-Animal tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma iltaqgħu mal-Kumitat Reġjonali Għawdex fih dan l-MCESD biex jiddiskutu l-ħidma estensiva li qed titwettaq fil-Gżira fl-oqsma tal-enerġija, l-ilma u drenaġġ. Fil-laqgħa ġie ppreżentat il-pjan fit-tul tal-Gvern għall-immodernizzar tal-infrastruttura relatata ma' dawn is-servizzi essenzjali. Tali pjan iħares lilin mill-ħtiġijiet immedjati u jpoġġi l-pedamenti għal pajjiż li jkun imħejja għal futur. Fis-settur tal-enerġija ġew diskussi żewġ ċentri ġodda ta' distribuzzjoni li se jinbnew f'Kerċem u Għajnsielem b'dan tal-aħħar ukoll iservi bħala link oħra bejn il-Gżejjer b'kejbil ġdid ta' 132 kV. Dan il-proġett se jimmodernizza u jiddiversifika l-provvista tal-elettriku lejn Għawdex u jsaħħaħ b'mod sinifikanti ir-reżiljenza tas-sistema. Min-naħa l-oħra, il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma investit aktar minn 3 miljun euro f'erba' proġetti maġġuri fl-aħħar sena b'xogħlijiet ta' aġġornament fin-netwerks tal-ilma u drenaġġ fin-Nadur f'ta' Sannat u Kerċem. Minbar l-investiment fl-impjant reverse osmosis f'Ħondoq, inbena reservwar ġdid tas-seqer biex tissaħħaħ il-provvista tal-ilma għall-punent tal-Gżira. Tlestew ukoll proġetti oħrajn fl-infrastruttura f'diversi lokalitajiet, filwaqt li bħalissa għaddej xogħol fuq numru ta' proġetti oħrajn fosthom ir-rotta bejn ir-Rabat u Marsalforn. Fil-ġimgħat li ġejjin mistenni jibda proġett ta' 8 miljun euro biex jiġu modernizzati n-netwerks tal-ilma b'metodi li ma jagħmlux ħsara lill-ambjent. Matul il-laqgħa ġie diskussu wkoll proġett ambjentali kruċjali għal Għawdex, l-upgrade tal-impjant ta' drenaġġ u tal-polishing plant ta' Ras il-Ħobs b'investiment ta' 25 miljun euro li se jsaħħaħ b'mod sostanzjali s-servizzi ambjentali fil-Gżira. Il-Ministri Camilleri u Dalli enfasizzaw li din il-laqgħa kienet kruċjali għal ġid tal-Gżira u l-pajjiż in ġenerali. Laqgħa importanti fejn kellna preżentazzjoni dwar ix-xogħol li għandna għaddej fl-infrastruttura ta' dalu ilma ġewwa Gżira ta' Għawdex kif ukoll dak ix-xogħol li beħsiebu jibda fis-snin u fix-xhur li ġejjin sabiex nibqgħu nimiljoraw in-netwerk tal-elettriku kif ukoll in-netwerk tal-ilma ġewwa il-Gżira u aktar minn hekk ukoll nkunu qegħdin nippjanaw għal quddiem u tkabbir ekonomiku li Għawdex mistenni ikompli iġib tul is-snin li ġejjin. Fejn tidħol l-enerġija għandna proġetti kbar li jinkludu wkoll żewġ distribution centers ġodda u anke cable tal-132 kV bejn Malta u Għawdex. Meta nitkellmu cable tal-132 kV qegħdin nitkellmu cable b'saħħtu daqs interconnector fejn jidħol il-netwerk tal-ilma ta' drenaġġ u anke new water qegħdin nitkellmu dwar investiment ta' madwar 70 miljun euro. Għaliex irridu naċċertaw ruħna li Għawdex l-infrastruttura tiegħu tkun ippreparata mhux biss għall-preżent imma iktar u iktar.